Ftehim bejn il-gvern u l-privat se jwassal biex tal-ewwel ikollu 150 sodda oħra l-anzjani li qed jistennew li jsibu akkomodazzjoni f'dar tal-Anzjani. Il-ftehim li kien iffirmat fil-preżenza tas-Segretarju Parlamentari Justin Caruana huwa bejn il-gvern u l-kumpanija Prime Care li tmexxi St. Elizabeth Home fir-Rabat. Permezz ta' dan il-ftehim, il-gvern beda juża 70 sodda b'mod immedjat u se jkollu 80 oħra fl-estensjoni tal-istess dar residenzjali li mistennija titlesta sa frar li ġej. Il-Segretarju Parlamentari Justin Caruana ddeskrivit dan il-ftehim bħala wet innovattiv, dan x'inkludi għanijiet differenti bħal huwa servizz ta' respite u dak ta' ċentru għal matul il-jum għall-anzjani bid-dimensja. Justin Caruana qalet li dan il-ftehim bisħab mal-investiment privat ikopri kull livell ta' dipendenza għall-anzjani u jinkorpora fih l-istandards nazzjonali li kienu approvati dan l-aħħar. Fakret kif propju l-ġimgħa d-dieħla se tressa għat-tieni qari fil-Parlament l-abbozz ta' liġi li bija se titwaqqaf l-awtorità tal-istandards li tiggarantixxi l-livell u l-kwalità tas-servizzi u kundizzjonijiet oħra fid-djar kollha tal-anzjani. Din l-awtorità se tara wkoll li kull dar ikollha staff ikkwalifikat biex jaqdi lir-residenti bl-iktar mod professjonali. Justin Caruana argumentat kif l-ippjanar fit-tul għal servizzi bħal dawn jiggarantixxi l-aħjar riżultati. Fissret kif dan kompla joħroġ ċar propju l-ħamis fejn Malta ġiet meqjusa fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea bl-ogħla rat ta' anzjani li jgħixu fit-tul mingħajr limitazzjonijiet tal-attivitajiet li kienu mdorrijin bihom.